Fis-seklu 18, il-Gżejjer Maltin kienu għadhom taħt il-ħakma tal-Kavallieri tal-Ordni ta' San Ġwan. Lejn l-aħħar ta' dak is-seklu kien hemm diversi rħula imdaqsa li kienu talbu lil Grammastru ta' dak iż-żmien biex jagħtihom l-unur li jissejħu belt. Wieħed minn dawn l-irħula kien Ħażabbar. It-talba saret ftit wara li laħaq bħala Grammastru il-Kavallier tal-Lingwa tal-Ġermanja Ferdinand von Hompesch. Kien fis-sena 1797 meta l-kappillan ta' Ħażabbar, Dun Karlu Karwana, stieden lill-Grammastru ħalli jattendi għall-festa tal-Madonna tal-Grazzja. Il-probabilità kienet li dan il-Grammastru ried li jitħabbeb sew mal-Maltin u għalhekk kien imur kull fejn jiġi mistieden. Il-laqgħa li għamlulu ż-Żabbarin kienet waħda tajba u sabiħa ħafna. Jingħad li hekk kif wasal fit-tarf tar-raħal, diversi irġiel marru u neħew iż-żwiemel minn mal-karrozzella tiegħu u ġibduha huma stess lejn iċ-ċentru tar-raħal. Mhux ta' bxejn li hekk kif il-kappillan talab lill-Grammastru biex jagħti t-titlu ta' belt lil Ħażabbar, it-talba intlaqat mill-ewwel. U b'hekk l-isem għal Ħażabbar inbidel għal Ċita Hompesch. Il-Grammastru Hompesch kellu jkun il-persuna żventurata li jiffaċċja s-saħħa u l-ġenju militari tal-ġeneral Franċiż Napoleon Bonaparte. Imdawwar kif kien bi spjuni ta' Napoleon, Hompesch ma seta' jagħmel xejn kontra dik is-sitwazzjoni li kienet kollha kemm kontrih. Bħalma nafu, hekk kif bdiet l-invażjoni Franċiża, kien hemm numru ta' kavallieri li wrew li kienu favur Napoleon. U għalhekk id-difiża tal-Gżejjer Maltin ma saritx kif suppost. Apparti minn hekk, kien hemm ferm aktar soldati professjonali Franċiżi milli kien hemm difensuri. Hompesch malajr ċeda u jiem wara kellu jitlaq, litteralment imkeċċi minn Malta. Kien tmiem ferm krudili għal bniedem li kien aktar diplomatiku milli bniedem militari. Ferdinand von Hompesch jingħad li kien wasal Malta meta kien għadu żgħir u spiċċa wieħed mill-paġġi tal-Grammastru Pinto. Barra minn hekk, tant kien ilu jgħix Malta li jingħad li kien jaf jitkellem bil-Malti. Iżda kif diġà semmejna, ir-renju tiegħu bħala Grammastru kellu jkun wieħed qasir u f'Ġunju tal-1798 telaq minn Malta. Huwa miet fl-1805 ta' 61 sena. Għalkemm il-kavallieri kienu telqu minn Malta u l-istess Gżejjer kienu bidlu l-idejn, jiġifieri wara l-kavallieri kien hemm il-Franċiżi u ftit wara l-Ingliżi, iż-Żabbarin xorta ridu jfakru dak l-avveniment importanti ta' meta ir-raħal tagħhom ingħata t-titlu ta' belt. Għalhekk ħassbu biex iwaqfu ark trionfali fid-daħla tal-belt tagħhom. Din għadha magħrufa sal-lum bħala il-Mina ta' Hompesch. Kien fl-1993 li l-Kunsill Ċiviku Żabbari waqqaf mafkar għal Grammastru Hompesch, qrib is-Santwarju tal-Madonna tal-Grazzja. Il-mafkar huwa sempliċi. Naraw bust tal-Grammastru liebes l-ilbies maġistrali tiegħu. Mafkar żgħir żieda ta' tifkira tal-unur ta' belt li kien ta' lil Ħażabbar.